Hello tfal, kif intkom? Ġieli kont qed tfittex fuq l-internet, YouTube, jew rajt fuq it-television dwar xi esperjenza tal-ħajja ta' xi attur jew footballer jew xi persuna oħra u għoġbitek. Forsi kien hemm xi xena li bqajt taħseb fiha jew fakritek f'xi ġrajiet li seħħew fil-ħajja tiegħek. Hemm xi persuni madwarek li tixtieq issir tafhom iżjed. Il-Perispace tal-lum jisimha intervista. Ikkuntattja persuna li tixtieq issir tafha iżjed biex tagħmlilha intervista dwar is-sabiħ tal-ħajja. Il-persuna tista' tkun persuna anzjana, saċerdot, persuna li taħdem fil-kamp tal-animazzjoni, xi ġurnalist, persuna li taħdem fil-qasam edukattiv, fil-qasam tas-saħħa, jew persuna li tammira. L-intervista tista' ssir b'kull mod ta' mezz ta' komunikazzjoni. Għatta ftit ħin taħseb fuq dak li smajt waqt l-intervista. Ikteb jew pinġi l-iktar punt li laqtitek u x'tallimt. Tkellem ma' Ġesu dwar dak li ktibt jew pinġejt u għid talba żgħira għall-persuna li intervistajt. Saħħa ħbieb sakemm nerġgħu niltaqgħu.